Lejl f'Kasal Fornaro, attività li rat il-bidu tagħha 10 snin ilu minn festival żgħir tal-ħobs u li fl-aħħar snin evolvit sew b'attrazzjonijiet uniċi. Dawk li attendu f'Ħal Qormi ser igawdu spettaklu ta' talent lokali, werijiet artistiċi u folkloristiċi flimkien mal-ikel tipiku Malti bħal fenek, majjal u stuffat. Jispikkaw ukoll kull xorta ta' ħobs flimkien ma' beħ tambit u lews bħal karawett u ċiċri. F'nofs il-pjazza ewlenija jiddomina bezzun b'tul ta' 80 metru, kif ukoll pudina b'qis ta' 5 metri kwadri. L-idea wara l-bezzun kienet li ridna nsibu xi ħaġa biex biha norbtu mal-attività fejn jidħol il-ħobs u fl-istess ħin nkunu qegħdin ngħidu li xi għaqda filantropika għaliex il-flus kollu li se jidħol minn beħ ta' dan il-bezzun ser imollu kollha għal Puttinu Kers. L-organizzaturi ħasbu wkoll għal attrazzjoni għat-tfal fejn qed tkun eżibita replika tal-injam ta' Chitty Chitty Bang Bang. Għalkemm Kasal Fornaro hi xi ħaġa antika, tittabbina xi ħaġa antika u xi ħaġa li jħobbu tfal. Issa Chitty Chitty Bang Bang xi ħaġa ta' tfal, allura xi ħaġa antika xorta tal-epoka u xi ħaġa tfal fl-istess ħin. L-idea li ssir din ir-replika nibtet is-sena li għaddiet u materializzat fi żmien qasir ħafna. Is-sena l-oħra kont qed nagħmel il-mitna, l-injam tal-mitna, is-sena d-dieħla nagħmlu Chitty Chitty Bang Bang. L-ewwel demna naħsbu minni fi żmien 15. Dawk li ser jattendu jistgħu anke jżuru żewġ shelters illi hemm fl-Akwati.